B'investiment ta' aktar minn miljun u ħames ewro, il-korp tal-pulizija u d-Dwana se jkomplu jsaħħu l-ġdida tagħhom kontra l-kriminalità b'xiri ta' software ġdid li jaħdem f'post wieħed l-informazzjoni li tinġabar minn entitajiet differenti. Din l-għodda teknoloġika bl-isem I2 se tara li intelligenza tinħażen f'post wieħed sabiex tiffaċilita x-xogħol tal-forzi tal-ordni fil-ġlieda tagħha kontra atti ta' korruzzjoni, ħasil ta' flus u reati ekonomiċi. Il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia qal li dan il-programm jintuża minn bosta pajjiżi Ewropej u jiffaċilita l-ġbir ta' informazzjoni li tista' tkun kruċjali biex jittieħdu passi kriminali kontra persuni li jwettqu reati ekonomiċi. Jiffaċilita allura l-investigazzjoni li jkunu nsiru u anke l-analiżi tal-krimini u persuni involuti fil-kriminalità u allura il-ħajja tal-pulizija tkun iktar faċli biex jaslu għal konklużjonijiet u barra minn kieku qegħdin jiġġieldu wkoll u jipprevenu l-kriminalità mill-issir. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia qal li l-proġett ta' Malta kompeta u ntażel mill-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-frodi, l-OLAF. Il-proġett allura intażel mill-programm Hercules 3 il huma fondi diretti mal-Kummissjoni Ewropea. Dak ifisser li Malta tkun qed tikkompeti ma' pajjiżi oħra ma' 27 membru stat biex l-aqwa proġett jintażel u l-fondi jmorru għalih. Il-Ministru Farrugia saħaq li l-korp tal-pulizija se jkompli jintroduċi sistemi ġodda sabiex iħarrax il-ġlieda tiegħu kontra l-kriminalità. Qal li hemm il-ħsieb li tiddaħħal sistema ta' kameras sabiex jinqabdu karozzi u pjanċi misruqa filwaqt li jkunu jistgħu jiġbru l-intelligenza mit-toroq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.